Nofs Miljun Maskla Protettiva ingħataw bħala donazzjoni mingħand kumpanija lokali b'kuntatti Veneto l-Italja. Il-maskli se jingħataw lill-entitajiet f'Malta u f'Għawdex li jeħtieġu dan l-ilbies protettiv biex ikomplu jwettqu doveri essenzjali fil-ġlieda kontra l-imxija tal-COVID-19. Dawn inġibu Malta grazzi għall-inizzjattiva taċ-chairman tal-kumpanija bil-koperazzjoni sħiħa tal-Ambaxxata Maltija fl-Italja, l-Air Malta u l-uffiċjali tal-Ministeru għall-Affarijiet Barranin u Ewropej. Fitra, il-President tal-Reġjun ta' Veneto Luca Zaia faħħar il-ġest tal-kumpanija u tkellem dwar l-importanza li l-komunitajiet isegwu eżempji bħal dawn ta' kif għandhom jgħinu lil xulxin fil-ġlieda kontra l-imxija tal-COVID-19 li qasmet kull frontiera u misset kull nazzjonalità. Il-Ministru għall-Affarijiet Barranin Bartolo enfasizza l-importanza tal-kooperazzjoni globali fil-ġlieda kontra dan l-għadu inviżibbli. Saħaq ukoll dwar l-importanza tal-kooperazzjoni intra-reġjonali fost pajjiżi fil-Mediterran. Is-Segretarju Parlamentari Deo De Battista spjega kif l-Awtorità għall-Mediċini se tkompli tqassam dawn il-maskli protettivi qed tissorvelja x-xenarju dinamiku tal-COVID-19 u tindirizza b'mod proattiv il-ħtiġijiet mediċi tal-pajjiż. Permezz ta' inizjattivi koordinati, it-taqsima għall-intelligenza u l-aċċessibilità tal-mediċini qed jgħinu fil-provvista ta' mediċini u ta' apparat mediku sabiex tinġi assigurata aċċessibilità kontinwa għal benefiċċju taċ-ċittadini Maltin. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' One Play.